immorru d-dar ta' Rachel Attard u Lou Bondi. U hawnhekk niltaqgħu ma' Clara, it-tifla tagħhom. Clara twildet 5 xhur ilu. Jiena li change kbir ovvjament, ġifieri minn karriera sa u tispiċċa d-dar full time ma tarbija. Għanna ħafna affarijiet ġraw f'daqqa. Mela, it-tnejn li aħna waqafna nagħmlu television. Immuvjajna f'dar ġdida u ġiet Clara u jimdejt nagħmel xogħol ieħor fi spazju ta' kemm xarej? Xarej. All of a sudden. U Lou, kif sejjer bħala papa? Jien sejjer tajb, għandi paċenzja ħafna. Ħlief meta tajjat. Ma nafx, forsi l-età tibki. Ma għaddix kapaċi nittollera l-biki. Ġifieri meta tibda tibki Rachel tinduna mill-ewwel qisu l-antenna tagħha jibdew telaj u tiġi għall-għajnunek għas-sokkors. Jien għandi tfal ukoll, 3 tfal oħra, però ġiet wara 18-il sena. Lil Rachel u Lou Bondi, it-twelid ta' Clara jaħsadhom u ftit sigħat qabel twildet, Lou kien qed jara dan il-kunċert ta' Rolling Stones f'Londra. Drama queen ngħidulha mill-bidu. Rachel, ovvjament kienet pregnant u ma setax titravelja, u billi Rolling Stones m'għadhomx ġuventuri, ġifieri Mick Jagger għandu 70 sena. Allura għadda l-aħħar ċans li nista' narhom 8 ġimgħat qabel li kienet due Clara, Rachel qatt jax ma tmux tarhom għax jista' jkun ma terġax tarhom jibgħadda u mort tarhom. Jgħid il-kunċert ta' Rolling Stones fis-7 sema qed nieħu gost narhom qatt ma kont rajthom f'Omri u ma leħrix mill-kunċert mill-ewwel batt il-mowel u ċempil til-Rachel kien kunċert eċċellenti kemm xaqt kontaw, eċetera. Qalt li ikkalma ftit, qalt li naħseb aħjar taqbad ajruplan. Qed ġara. Qalt li għax naħseb ħajkonna l-baby. Biddilt l-ajruplan u wasalt in time biex inkun hemm preżenti meta twildet it-tarbija. Wara li titwielet, Clara tagħmel 5 ġimgħat l-isptar. Għamlet 5 ġimgħat l-MPICU, għal min forsi ma jafx MPICU huwa speċi ta' ITU ta' tfal. U hemmhekk ma kienx faċli għalina bħala ġenituri għalkemm Clara qatt ma żviluppat problemi ta' saħħa, però xorta inti għandek preterm baby suppost qiegħda fil-ġuf u qiegħda barra. Però Clara tatna preżent it-tnejn li aħna għaliex twildet 5 tiem qabel Lou, qabel birthday ta' Lou. U ħarġet mill-MPICU fil-birthday tiegħi. Speċi isa mal-wasla tagħha tatna preżenti t-tnejn, speċi jekk ngħidu. L-MPICU hekk hija esperjenza vera sabiħa. Hemmhekk in-nurses, it-tobba, l-istaff, il-paramediċi kollha huma nies tal-ġenn. Jiena nimmissjom, vera nimmissjom. Clara lil min tixbaħ? Lil mama jew lil papa? Ajma, $1 million question. Stramba, le, mu vera xejn, stramba li hemm nies jgħidulek tixbaħ lili kompletament, u nies jgħidu tixbaħ il-Rachel kompletament. Però ommi tajt li minn imneħera l-fuq tixbaħ lili minn imneħera l-isfel tixbaħ il-Rachel. Ma nafx inxebbaħ ġifieri. U għaliex għażiltu l-isem Clara? Għax ġobna. Mbagħad li interessanti huwa li mbagħad iktar tard wara li tajni għall-isem. Skoprejna li Clara, Santa Clara, hija il-patruna tal-medja, però kompletament skoprejnija wara di. Naturalment, Lou qed jagħmel minn kollox biex Clara tħobb il-mużika rock. Qed nagħmel dak li nista' biex Clara kemm jista' jkun titla tħobb ir-rock. Lou pereżempju kien għamilha fuq l-iPad kien għamilha numru ta' mużika li Clara kellha playlist tagħha Clara Rocks. Dak huma l-ewwel songs li Clara trid tisma' waqt li għadha fil-ġuf prattikament. Għandha ħafna ħwejjeġ relatati mar-rock, ħwejjeġ, knickknacks hekk jinnaf, toys jew hekk relatati mar-rock. Nista' ngħidha Gianni Zammit għax huwa affissat kulħadd jaf fuq il-Kiss ta' Dami tal-Kiss. Qabel nitilqu ma jonqos li Lou idoq silta mużikali lil Clara.